il-fenek tal-lejt bil-qadik insawa d-dejt iqassam fi golli bajt tal-lejt. Iċċarratlu sew il-qiegħ tal-basket li l-bajt kien fih u l-bajt kollu spiċċa jdur fit-triq. It-tfal kollha indunaw, marru kollha jiffullaw biex jgħinu jiġbor il-bajt tal-lejt. Kulħadd jiġri wara l-bajt, kulħadd jiġri sew wara l-bajt imrebbel f'karti sbieħ tal-lejt. U il-fenek ħa pjaċir iltaqa' ma' tfal Maltin, kulħadd beda jieħu pjaċir bih. Qasmilhom il-bajt tal-lejt u selmilhom f'ħadd il-lejt, għallhom jinsen irritorna minn fejn ġejt. Dan il-fenek tal-lejt illi jiena semmejt joqgħod fil-pjaneta l-bogħod il-bogħod. Għalhekk kellu jtir għax kien sarlu l-ħin, sena oħra iġib basket aktar sod.